L-ewwel xenarju ddim il-Prim Ministru Lorenz Gonzi u dak li jaħtar il-Ministru tal-Affarijiet Barranin Tonio Borg minn flok John Dalli. Il-konsegwenza ta' pass bħal dan tkun illi jkun rrid jinħatar Viċi Kap Nazzjonalista minn flok Borg. Diġà qed jissemmew nies bħal Mario De Marco, Simon Buzuttil, Chris Sajdu u Beppe Fenekadami illi jistgħu jkunu imbottati għal din il-kariga. Mhux magħrufis iżda jekk dawn ikunux interessati f'din il-kariga ftit ġimgħat biss qabel elezzjoni ġenerali emmilet jargumenta li jekk xuħat minn dawn l erba ħatar viċi kap nazjonalista jista' jkollu minn issa il-magna tal-parti taħt il kontrol tiegħu għal meta eventwalment issir il-ħatra ta' kap nazjonalista minn flok Lorenz Gonzi. minnaħal naħa l-oħra emmilet jisħaq li dawn l-erba għandhom iżommu pas lura għaliex f'dal istadju mhux fl-interess tagħhom li jkunu assoċjati ma' Lorenz Gonzi għanki għaliex tinxtam li ser issir xi tip ta' ħadma. Xenarju jħor l-Avokat ġenerali f'Malta jiġi jieġi imbottat biex kem jistajkun jħaffaf il-xol għaw dwar dan il-kas. L-Avokat ġenerali għandu u għal-rapport il-li sar l-uffiċju ta' kontra l-frodi tal unjoni Ewropea, il-li fiħi s-semma ġuan dalli u jriti d-deċidi kif se xie l Et jint l-jek l-Avokat ġenerali se pil-li mażar xejn ħazin, ġuan dalli kun jistajrġen ħatar mill ġdid kummissarju Ewropew. Lorenz Gonzi jistajazel din it-triq biex juri illa ma kienem ebda ħadma minna ta' Malta ma f'dan il kas L-argument li sir f'kas li jintazadan dan il-xenarju huwa li l-Prim Ministru meċa bl-istess kif meċa fil-kas tal-Ministru Said ma kien kienħalla l-postija u vakant sa' kemena deċizjoni mill-orti u Said jirraġa sa' postu fil-kabinet. Xenarju hu jħor huwa li kull ministru tal-affarijiet Balanin u l-lum speaker Michael Frendo illi jħu post John Dalli. anka biex Lorenz Gonzi l-karika ta' speaker vakanti u jkun jista' joffri il Franco da Bono fis sforz biex jaddi l baġet Nis oħra li jissemmew bħala li jkun su jkunu suċessuri ta' dalli u ma' kakija Karwana u l-Kummissarju ta' Ablu, Joe Borch.